Nafu x'inhi l-viżjoni tagħna u la tkun taf fejn trid tmur tasal. Hekk sostna l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt intervista politika l ħadd filgħodu meta mistoqsi dwar il-qasam ta' drittijiet ċivili dan rabta mal-aħħar punteġġ mill-aqwa li rċieva pajjiżna mill-Ilga Jurib. Dr. Abela rrimarka s-sodisfazzjon tiegħu għall progress li jagħmel pajjiżna u tenna li dan il-gvern se jibqa' jimmira fl-għoli. Dis-sena ġibna l-aqwa skor 94%. Tgħidli sodisfatt ngħidlek iva ma mhux biżżejjed. U l-ambizzjoni hemmhekk se tkun li nilħqu l-100% u se nilħquh. Għax nafu x'inhi l-viżjoni tagħna u la tkun taf fejn trid tmur tasal. Imma minn fejn tlaqna wkoll. Tlaqna fl-2013 taf kemm kien l-iskor tagħna 35%. Il-Prim Ministru aċċenna wkoll għar-riforma fil-liġi dwar l-użu responsabbli tal-kannabis u rrimarka l-inġustizzji ma' dawk li jagħmlu użu mill-kannabis. Kien bekk li l-Prim Ministru sostna l-importanza ta' din ir-riforma hekk kif issa nagħlqet il-konsultazzjoni pubblika dwarha, konsultazzjoni suċċess li laqet 350 konsultazzjoni minn nies u entitajiet minn kull sfera tas-soċjetà. Il-Prim Ministru rrimarka n-nuqqas tal-oppożizzjoni fuq suġġett tant importanti fejn naqset milli titfa' sottomissjoni tagħha. L-antropologa Rachel Scicluna faħret il-Gvern għal konsultazzjonijiet li wettaq mal-pubbliku favur ir-riformi li wettaq fl-aħħar xhur. Ikolli ngħid li dan l-avvanz sar fi żmien qasir ħafna u jrid ikollok kuraġġ biex tagħmel xi ħaġa bħal din, speċjalment fi żmien ta' pandemija, però qed naraw li meta inti tisma' jirnexxielek toħloq dan il-bilanċ. L-istudenta Rien Demikoli faħret l-għajnuna li provda l-Gvern lill-istudenti fosthom internet u trasport b'xejn. Kieku ma kellix it-trasport b'xejn kelli nħallas €2 biex immur u biex niġi €4 kuljum. Immaġina €4 kuljum għal 5 ijiem fil-ġimgħa inħallashom. Kieku naħseb ma kontx naffordja biex nitla l-iskola li xtaqt jien fl-aħħar mill-aħħar. Dwar il-vaċċini il-Prim Ministru Robert Abela tenna li fil-jiem li ġejjin f'pajjiżna se jkunu nataw ma' 500,000 doża, saħaq li huwa kruċjali li kulħadd jieħu l-vaċċin sabiex jibqa' jiġi protetti l-poplu. Saħaq li dan mhux gvern li se jsabbat siequ quddiem elementi ta' skuntentizza dwar l-istrateġija tal-gvern dwar il-pandemija, madankollu rimarka l-importanza li pajjiżna jiftaħ bi strateġija ħalli ma tiġix preġudikata l-ħidma kollha li saret sa issa. Dan l-approach gradwali steger ta' kif nirrilaxxjaw il-miżuri restrittivi, nifhem li se jkun hemm min kollu element ta' skuntentizza, nifhem kompletament. Però ejja naraw is-sitwazzjoni b'mod holistiku, l-istampa fl-intier tagħha u nifhmu li ma nistgħux nissugraw li dak kollu li rbaħna b'tant sagrifiċċju li sar minn kulħadd. Nissugrawh. Il-Prim Ministru faħħar lil Destiny li propju jum qabel kellha prestazzjoni mill-aqwa fil-finali tal-Eurovision u awgurala għal futur tagħha.